19 ta' Settembru, San Ġennaru, Isqof u Martri. Twilet għal-ħabta tas-sena 275 u miet fis-sena 305. San Ġennaru twilet f'Napli, jew f'Benevento, l-Italja. Ta' madwar 30 sena sar Isqof ta' Benevento u fi żmien il-persekuzzjoni ta' Dioklezjanu miet martri flimkien ma' 6 oħra, fosthom id-djaknu u il-lettur tiegħu, billi wara li kkundannawhom għal-mewt tefgħuhom lill-Iljuni fl-Anfiteatru ta' Pozzoli fis-sena 305. Iżda peress li l-Iljuni ma missewhomx qatluhom bil-qtuħ tar-ras. Fil-Katedral ta' Napli hemm xi relikwi tiegħu, fosthom il-magħruf Demm ta' San Ġennaru. Dan id-demm maqut li hu miżmum f'kunjett siġillat jinħall 3 darbiet fis-sena. Fit-19 ta' Settembru nhar il-festa tiegħu, fl-ewwel ħadd ta' Mejju l-anniversarju ta' meta ir-relikwi tal-Qaddis inġiebu f'Napli u fis-16 ta' Diċembru b'tifkira ta' meta bl-interċessjoni tal-Qaddis Napli ġiet meħlusa mill-qerda li ġabet magħha l-eruzzjonijiet tal-Vesuvju fis-sena 685. Sissa ix-xjenzati għadhom ma sabu l-ebda spjegazzjoni naturali ta' dan il-fenomenu u kull possibilità ta' tqarrieq hi eskluża. Dan u dak li San Alfons Maria de Liquori kiteb dwar il-Qaddis tal-lum San Ġennaru. In-Neapolitana jonoraw lil dan il-Qaddis bħala il-patrun prinċipali tal-belt u n-nazzjon tagħhom, u l-mulej innifsu kompla jonorah billi jħalli ħafna mirakli jseħħu bl-interċessjoni tiegħu, mod partikolari meta l-eruzzjonijiet terribli tal-Muntanja Vesuvju eddew bil-qerda totali lill-belt ta' Napli. Fil-waqt li l-fdanijiet ta' San Ġennaru kienu qed jinġiebu f'purċissjoni lejn dan il-vulkan terribli, it-torrenti tal-lava u n-nirien likwidi li kienu ħirġa minnu waqfu jew bidlu id-direzzjoni tagħhom il-bogħod mill-belt. Imma l-aktar miraklu tal-għaġeb u dak li l-aktar jiġi iċċelebrat bil-kbir fil-Knisja huwa l-likwifazzjoni u t-tolija tad-demm ta' dan il-martri mbierek kull meta il-kunjetti jinġiebu fil-vista tar-ras tiegħu. Dan il-miraklu jiġġedded diversi drabi fis-sena fil-preżenza ta' dawk kollha li jixtiequ jarawha. Iżda wħud mill-eretiċi ippruvaw jitfgħu dubju dwar il-ġenwinità tiegħu bi spjegazzjonijiet frivoli u inkorrenti, imma ħadd ma jista' jiġħad l-effett mirakulus sakemm ma jkunx lest li jiddubita l-evidenza tas-sensi tiegħu stess. Dan il-miraklu ta' San Ġennaru ilu jseħħ għal aktar minn 600 sena u huwa wieħed mill-fenomeni reliġjużi l-aktar studjati xjentifikament fid-dinja. Ix-xjentisti ma setgħux jispjegaw dan il-miraklu. Kien jekk int temmen fil-mirakli jew le, hemm ammont enormi ta' dokumentazzjoni għall-avvenimenti apparentament mhux spjegabbli li seħħew matul is-sekli li ħafna nies jemmnu li huma x-xogħol ta' Alla nnifsu. Eżempji: il-ħafna apparazzjonijiet ta' Ġesu u Marija. Eżempju dak ta' Zejtun 1968 sa 1970 meta l-Madonna deret lil ħafna nies f'daqqa ħdejn il-koppla tal-Knisja. Eżempju ieħor huma l-eluf ta' iġsma tal-qaddisin li jgħaddu kemm jgħaddu snin jibqgħu ma jikkonrompux. Eżempju ieħor huma diversi qaddisin li rċevew l-istigmati, ġifieri il-marki tal-pjagi ta' Sidna Ġesu Kristu. Eżempju ieħor huma l-mirakli ewkaristiċi, eżempju il-miraklu tal-Anzjano. Eżempju ieħor, eluf ta' fejqan sopranaturali
wara li jkun sar talb bl-interċessjoni ta' Ġesu, Marija jew xi qaddisin. Eżempju ieħor huma statwi jikbu d-dmuħ, bħal pereżempju l-istatwa Fakita. Eżempju ieħor huwa l-elevazzjoni fl-ajru tal-Qaddis San Giuseppe ta' Copertino li kienu xieda għalih eluf ta' nies fi żmienu u l-ħafna mirakli oħra fil-ħajjiet tal-qaddisin. Eżempju ieħor it-tilma ta' Juan Diego li magħha hemm marbuta fenomeni tal-għaġeb li ġew skoperti tul iż-żmien. Eżempju ieħor il-miraklu tax-xemx ġewwa Cova da Ira ħdejn Fatima, il-Portugal, avveniment li seħħ fit-13 ta' Ottubru tas-sena 1917 u rawh 100,000 persuna. U l-lista tkompli. Imma min ma jridx jemmen, xorta jista' jibqa' jażel li ma jemminx. Hekk urina Ġesu nnifsu fil-parabbola tal-għani u l-ażru, Luqa kapitlu 16 versi minn 19 sa 31. Meta l-għani li spiċċa l-infern fit-tbatijiet ħorox talab lil Abraham biex jibgħat lill-ażru ħalli jidher lil ħutu li kienu għadhom fid-dinja għax skontu jekk iqum xi ħadd mill-imwiet u mbagħad jindmu, imma araw kif wieġbu Abraham. Qallu l-għani, mela nitolbok missier Abraham ibgħat lill-ażru f'dar missieri għax għandi 5 aħwa, ħalli jagħmlilhom twissija kif imiss li ma jmorrux huma wkoll jiġu f'dan il-post ta' dbatijiet ħorox. Qallu Abraham għandhom lil Mosè u l-profeti jisimgħu lilhom. Le missier Abraham qallu dak, imma jekk imur għandhom xi ħadd mill-imwiet jindmu. Iżda wieġbu Abraham, jekk ma jisimgħux lil Mosè u l-profeti, anqas jekk iqum xi ħadd mill-imwiet ma jemmnu. U dan tassew li hu minnu, għax min għandu fidi u fiduċja vera f'Alla, jintebaħ bil-miraklu tad-dudu li jsir farfett, tal-bajda li ssir għasfur, ta' daqsxejn ta' żerrija li ssir siġra molaw, u ta' tant mirakli oħra li jsiru kuljum madwarna. Imma min-naħa l-oħra min iżomm qalbu magħluq għall-kelma tal-Alla li titħabbrilna mill-Knisja llum dan iwassal biex ma jibqax iħobb biżjed lill-Alla u hekk jibda jistkerraħ ukoll lill-proxmu. Li wieħed jemmen ifisser li jħalli l-kelma tal-Alla tqanqlu għal konverżjoni sinċira tal-qalb u għal bidla kontinwa għall-aħjar matul ħajtu sa ma jilħaq il-qdusija li Alla jrid jara fina. U ħafna drabi din ir-raġuni għalfejn in-nies jażlu li ma jemmnux. Issa aħna li nemmnu, irridu naraw li tassew qed inħallu l-kelma ta' Alla tibdilna u tqaddisna. Ma jistax wieħed jgħid li jemmen f'Alla u mbagħad ma jgħix dak li jrid minna Alla. Fidi bħal din hija fidi tal-livell tax-xjaten, għax ix-xitan ukoll jemmen f'Alla imma ma jgħix skont dak li Alla jrid. U min jalaq qalbu għad-don ta' Alla li jitkellem permezz ta' kemtu, dan iġib miegħu l-għeluq tal-qalb u l-egoizmu fl-aqwa tiegħu. Dan rajnieh iseħħ b'mod evidenti ħafna fl-istorja tal-umanità. Talba mill-liturġija tas-Sijat. O Alla, għatina l-grazzja li nissieħbu mal-Isqof San Ġennaru fil-għena ta' dejjem, bħalma llum qiegħed tagħtina li niċċelebraw it-tifkira tal-martirju tiegħu. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.